wieħed irid jiddistingwi bejn dak li huwa nuisance value u dak li jista' jkun taħsara għall-individwi. Li nista' ngħid ukoll huwa li bil-complaints li jkollna kif jista' jitkellem aħjar is-CEO. Il-problema hija well contained u apparti minn hekk kollox naħseb ta' wieħed jenfasizza l-fatt illi wieħed irid jagħmel distinzjoni bejn il-menti ġustifikati li aħna fit-tmien inħarsu lihom u complaints li ġieli jkollna minn ċerti nies dejjem ikunu l-istess nies invarjabbilment li jistennew li dan l-impjant għandu jingħala. Hemm differenza bejn it-taf il-problema u tagħlaq l-impjant. Naħseb l-eluq tal-impjant la kien fuq l-aġenda tal-gvern ta' qabel u naqbel mal-gvern ta' qabel u laqas fuq l-aġenda ta' qabel. Il-key għas-success tal-impjant hija separazzjoni source. Ġifieri llum il-borza sewda kif tiġi fl-impjant tant hemm xogħol li tisir fiha, tant hemm separazzjoni li tisir fiha illi tagħmel it-task tagħna diffiċli ħafna. Ġifieri il-key se tkun dejjem is-separazzjoni source u għalhekk nixtiequ li fil-futur naraw il-borza famuża borza organika tiġi introdotta. Il-preżent hija problema kif dejjem kienet. Jiena qed ngħid illi qegħdin inħarsu lejn diversi areas biex intejbu il-proċessi differenti u qed ngħid li parti kbira mis-soluzzjoni hija fl-introduzzjoni tat-tielet borza.